mbagħad it-tim tal-Belta profitta skorja tinigow u tista' tgħid qatel il-partita. Minn dak il-ħin ukoll it-tim ta' Hamrun ikkorollaw xi ftit wara tkeċċija ta' Meskeneto li ġi mkeċċi wara żewġ karti sofor. Qed naraw l-aħjar siltiet li kellna f'dan il-konfront. Wara li smajna analiżi perfetta minn ħata Sejfer Darmanin fuq l-andament tal-partita tul dawn id-90 minuta li segwejna flimkien. Hawnhekk qed naraw l-aħjar siltiet li kellna fejn hawnhekk rajna f'22 minuta ċans ta' Claudio anzi Federico Falcone u hawnhekk Valletta ftit wara kellhom ċans tajjeb però kien li jaqla l-ballon minn fuq il-linja biex jibiet il-periklu għat-tim ta' Hamrun. Aktar tard imbagħad hawnhekk konna l-frikik ta' Jay Grech fis-36 minuta. Lejn tmiem l-ewwel taqsima azzjoni ta' Lionel Cremona li prova jimpenja lill-goalkeeper hawnhekk tasal l-azzjoni tal-penalti fil-45 minuta jiġi mwaqqa l-attakkant Jonathan Benitez mill-goalkeeper Frederick Tabone li wkoll ġie ammonit f'din l-azzjoni u Valletta jingħataw penalti illi minnu imorru fil-vantaġġ. L-azzjoni tal-penalti hawnhekk il-penalti perfett minn naħa ta' Jonathan Benitez li jsib ix-xibka u jeleb lill-goalkeeper Frederick Tabone u poġġa l-tim ta' Valletta fil-vantaġġ u dik kienet l-aħħar azzjoni sa' tmiem l-ewwel taqsima biex bek Valletta daħlu jistriħu fil-vantaġġ ta' wieħed xejn u żgur li kienet daqqa ta' ħarta għat-tim ta' Hamrun. Hamrun fit-tieni taqsima tjiebu ħafna, kienu aktar avventurużi, kienu aktar diretti, pruvaw bosta azzjonijiet kif se nkunu qed naraw ukoll hawnhekk kellna lil Vergara Rodriguez li jidħol fil-kaxxa u ftit hemmhekk Ryan Camilleri ma jikkommettix autogol fit 53 minuta, però il-goalkeeper Bartos ikun attent u risposta ta' Valletta ftit wara mbagħad hemmhekk rajna l-konklużjoni ta' Jonathan Benitez illi tiġi devjata għal corner. U hawnhekk tasal it-tkeċija fit 73 minuta tal-difensur ċentrali Meskeneto. Kien hemm deklazzjoni tal-penalti wkoll ta' Mifsud Triganza li kienet verament dubjuża hemmhekk fejn der ukoll li ġi ttrippjat minn Steve Borg. Hemmhekk qed naraw li l-difensur Meskeneto li wara li ġi mkeċċi għadda xi rimarki u ftit wara propju żewġ minuti wara fis-76 minuta Leandro Aguirre jiskorja ġimil ta' gol xut diagonali minn fuq naħa tax-xellug b'siq u x-xellugija dana l-difensur laterali jagħmel l-iskort nejmxin. Ftit wara ċans tajjeb għal Jurgen Suda li daħal bħala sostitut u mbagħad finalment Frederick Tabone wetta safe sakemm ftit wara dak is-safe illi wetta ikollu żball banali hawnhekk kellna ċans ieħor għal Jurgen Suda illi għal ftit m'għamilx l-iskort li tabxin u hawnhekk l-isbal ta' Frederick Tabone. Tabone li prattikament tal-ballon l-avversarju u Jonathan Benitez jgħidlu grazzi u jitfa il-ballon fi x-xibka biex jagħmel l-iskor finali 3-2 favuri t-tim ta' Valletta. Dizappuntat il-goalkeeper Frederick Tabone, però hemmhekk se tagħmel ħafna ħjar u għal ftit hawnhekk Valletta m'għamluhomx 4-2 meta Jean Borg quddiem il-lasta jara li l-goalkeeper Tabone.